Il-Knisja f'Malta temmen li l-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea toffri lil pajjiżna l-opportunità biex nagħtu imbuttatura qawwija biex nagħtu ħajja ġdida lil fidi fil-proġett Ewropew. Dan il-messaġġ ewlieni tal-Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna flaqa mal-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat. Laqa b'rappreżentanza mill-Knejjes Kristjani Ewropej u li fiha l-Knisja ta' Malta ppreżentat rapport bir-riflessjonijiet tagħha dwar il-Presidenza Maltija li qed isseħħ fi żmien ta' sfidi għall-Unjoni. Huma awguraw li Malta tkompli ssaħħaħ u timplementa il-valuri tad-dinjità umana, id-demokrazija, id-drittijiet tal-bniedem, il-ġustizzja u s-solidarjetà f'sitt prijoritajiet ewlenin, jiġifieri il-migrazzjoni, is-sigurtà, is-suq waħdieni, l-inklużjoni soċjali, in-neighborhood policy u s-settur marittimu. Olivier Poquillon, Segretarju Ġenerali tal-Kummissjoni tal-Konferenzi tal-Isqfijiet tal-Unjoni Ewropea, fisser kif din il-laqa issir bħala tradizzjoni kull 6 xhur ma' tmexxija l-ġdida tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Robert Innes, Isqof Anglikan ta' Ġibilta, innota kif fil-Kunsill tal-Knejjes Ewropej din is-sena it-tema ewlenija kienet l-immigrazzjoni, tema ewlenija fil-Presidenza Maltija. Fakkar ukoll kif fix-xhur li pajjiżna se jkun fit-tmum se jseħħu numru ta' elezzjonijiet importanti kif ukoll il-possibilità tal-bidu tal-proċess Brexit. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li ħidmet Malta se tkun iffukata fuq numru ta' temi fosthom biex ikun indirizzat is-sens ta' telqa li jħossu bosta ċittadini Ewropej li qed ibatu jew mhux igawdu kif imisshom il-benefiċċji. Fakkar li l-istituzzjonijiet Ewropej s'issa fallew milli jwieġbu għal dan it-tħassib u Malta mingħajr sens ta' gburija żejda trid tindirizza dawn il-kwistjonijiet bħat tqassim ġust tal-ġid, il-migrazzjoni u s-sigurtà. Tenna li jifhem u jissimpatizza ma' dawk li ġenwinament jibżgħu jew ikollhom dubji. U b'dawn f'moħħu Malta mhux se taġixxi b'sens ta' gburija żejda imma se taħdem b'diliġenza lejn il-miri li poġġa qudiemu. Għaldaqstant żied jgħid li hu jibqa' ottimist u l-ewwel pass huwa li nifhmu u naċċettaw li dawn il-problemi jeżistu u mingħajr ma naqtaw qalbna naffrontawhom. Dan anke bit-tqassim tar-responsabbiltà. Il-Prim Ministru saħaq fil-fatt li jitkellem mhux dwar tqassim ta' peace imma proprju ta' responsabbiltà.